ħajja waħda qalb in-nies. Stedinti naqat miegħi għal din l-esperjenza l-Onorevoli Ministru Silvio Xkembri għaliex minn qalbi nixtieq li nagħtu aktar viżibilità u importanza lil dawn l-intrapriżi żgħar illi qegħdin jaħdmu tant biex jippromovu l-prodott lokali. Lucy, ejja Lucy, ejja. Ija? Issa Mario se jurini kif naħleb in-naġa. Ħanaraw. Okay. Ħaniprova. Ħanara. Hi. Ħaniprova. Il-ħanina miskina kemm għandha bżonn. Sa dik tkun inħelbet fil-għodu wkoll, eh? Il-laħwa. Mela mhux hekk għandi. Stenna. Mela, dan għat li nafsu u wkoll it-tam. All right, okay. Vera, ħafna jibsa. Tix ngħidlek għana, tix tagħmilha ftit inti mbagħad forsi. Stenna, tanti miskina għandha bżonn tinħeleb. Okay, mela. 1, 2, 3 għatli ju. Il-ħanina kemm minix tajba. Min din all right u min din. Ija. Iktar ħirex ifimni hawnhekk żgur mhux salamililkom il-flus jiena. Għalkemm tidher ħaġa sempliċi tit-teknika partikolari, jiena ma rnexxilix. Imma bejnietna mhux sa naqmaċċajt mal-Ministru. Mela ra Ministru ħija x'issa jgħid, kelli ara kemm kellix naħleb, ħlibt in-naġa, jiena lesta xogħli, issinti ħadd tagħmel ġbejniet minn dan. Minn dan għandek xi żewġ lit fil-tlieta u ġvera, Lucy, ejja jgħidilhom thank you. Mario kemm żammili tal-fija jiena ħlibta. Kulħadd qed jem, next time. Zaħirek kara. Għawet minn Ministru. Ġivi dak ħajamela 10 minuti. 10 minuti sakemm il-baqta taqas. Dak ma naftuħ. Kif taqas il-baqta nfarku għaftit u naqbdu niblew il-bejn. Kemm toħroġ minn żewġ litri hekk? Minn żewġ litri toħroġ 16 ġbejna. Toħroġ 6? U hawnhekk imbagħad il-proċess tal-ġbejniet intom ġerament friski jew anke tagħmluhom nixfin. Ta' filgħodu nara xi jkollna ordnijiet u nħalliha friski u l-ħallib ta' flaxi ovvjament jitla' fil-qarniċ biex jinxefal tal-bżar biex bejn il-bojor. Ministru, inti ġieli provajt tagħmel xi riċetta bih tagħmel biha l-ġbejna? Provajt tagħmel xi riċetta biha? Ejja nagħmel mhux ħażin. S-soppa tal-armla ovvjament bija, ma karavjulu hekk tal-ġbejn riċentament fil-fatt provajt ukoll għamilt ftit mhux ħażin ħadejtu hekk ravjul id-dar tal-ġbejniet. Xi ħadd qalli li ma ġejtx hemm nut li għamilt il-ravjul bil-ġbejniet. Li nassigurak li jien għamiltu, ma insomma. U żgħid ġbejniet biss biex imlejt ir-ravjul. Ġbejniet biss. Ma ħallatlu xi naqra ħwawa jew hekk jew ma tix tgħidilna. Le, daqsxejn tursim biss, daqsxejn tursim. Daqsxejn tursim. U daqsxejn melħ ma. Di hekk kif tkun u dal-qis li trid. Issa x'inhi mtlew il-ġbejniet kollha. Terġa' titfa'. Dawk isir trexxuhom melħ fuqhom, tħalli ftit u taqleb il-ġbejna hekk ara. Titfa' ftit żejra melħ.
Naħseb diġà qadet. Il-Marelli, kemm taqgħet minn l-ewwel? Taqgħet mill-ewwel. U terġa' titfaħħa. Hekk ħallija. Mela issa bħalma nħobbu nagħmlu isna jien u int ħassir it-trademark tagħna di li noqogħdu niklu nduq il-prodotti. Imma ovvjament naf li titidduqhom anke jien, imma lissa ħanni tolbok tajli fuq il-prodott Malti kemm importanti li nippreservaw dali għandna. Ekku. Li jien naħseb mhux importanti biss mill-aspett ekonomiku, ma kemm mill-aspett naħseb tradizzjonali wkoll ta' pajjiżna. Ġifieri li nara li ovvjament illum il-ġurnata forsi żgħażagħ mhumiex daqshekk għadhom inclined li jitlu bħala bdiewa u raħħala u għax id-batija hija ħafna f'da settur. Però naħseb tajjeb li anke f'da settur sar avvanz. Ġek naraw li mhux bil-fors forsi l-prodott mill-aspett ta' produzzjoni, imma anke dak ngħidu l-by product tiegħu. Jekk qed naraw eżempju daw il-prodotti jitterhom il-mod ta' marketing kif isir, il-mod li napprezzaw iktar il-kwalità mill-kwantità. Hemmhekk naħseb għandna biex inkunu kompetittivi biex niftaħru. Vera. U għalhekk iridu nkomplu ngħinu u nedukaw f'dan is-sens kemm importanti li nixtru lokali, li napprezzaw il-prodott lokali tagħna li forsi ma nistgħux nikkompetu bil-kwantità ma' pajjiżi oħrajn. Eżatt. Li jien nistaqsik ukoll fuq il-young farmers, entrepreneurship, naħseb bħala ministru inti din hija xi ħaġa li ħati promuovi. Qegħdin jiġu mogħtija l-għajnuna u t-taħriġ li għandhom bżonn u s-support ħalli ikunu jistgħu jimxu fiha u jażluha bħala karriera. Ara jien ngħid li s-support qatt mhu biżżejjed f'din l-industrija. Ġokka tkellimt mal-Ministru tal-Agrikoltura li qed jaħdem ukoll ovvjament fuq dan is-settur. Però fejn illum il-ġurnata li għandek numru ta' opportunitajiet kbar f'setturi oħrajn, hemm riskju li iż-żgħażagħ tagħna mill-probabilitajiet ilqu mill-agrikoltura. U allura rridu naraw li ninkomplu ninċentivaw mod partikolari fejn tidħol it-titjib ħanejdu hekk tal-prodott lokali Malti. U anke fil-fatt sempli kif rajna fil-pandemija ridna nagħtu dak il-messaġġ fejn rajna u apprezzajna li bin-nuqqas tat-turiżmu il-domanda għal prodott lokali sewa, ovvjament naqset. Allura rajna li anke tajna il-fuq minn 4 miljun euro tajnuna diretta lill-bdiewa u r-raħħala tagħna sabiex huma wkoll ngħinuhom b'mod dirett minħabba d-daqqa li qalajna minħa tal-pandemija. U rajtu il-feedback li kien hemm anke minn kien ilu u qiegħed fil-mistiers intendi, ma forsi għadu mhuwiex qiegħed jagħmel il-by product pereżempju, naf x'tip ta' feedback qed jagħmlu. Ara il-feedback hu pożittiv. Jiġifieri jiena kull meta nitkellem mal-bdiewa u r-raħħala anke l-fatt inti li tgħinu mhux bil-forsi ħarsu lej il-kwantità tal-għajnuna, imma li hemm apprezzament u sinjali ta' messaġġi mill-gvern għall-attività li jagħmlu dik għal ħafna bdiewa u raħħala hija kollox. Il-bdiewa u raħħala huma nies biżlin ħafna u jagħmlu ħafna sagrifiċċji. Jiġifieri da ħafna jkunu wkoll il-familja kollha involuti fl-attività tagħhom u jagħmlu ħafna sagrifiċċji. U allura naħseb irridu nippremjawhom f'dan is-sens. Issakka mill-aspett ta' marketing, mill-aspett ta' kif tippromuovi inti l-prodott tiegħek, hemmhekk nistgħu naraw li nkunu iktar ġenerużi fl-għajnuna li nagħtu. Ħafna, u speċjalment anke jekk ikollhom it-tfal tagħhom li forsi ma jkunux imħajrim li jmiddu jdejhom fl-għalqa, imma kapaċi jikkreawlhom website jew jimmarketjaw il-prodott. Mela janduqu ftit. Fl-aħħar, għaxtibna li ħanibqgħu ngħidu ma nduqux jiena. U jien dik tal-parti interessanti xek. Aram. Tajba, wisq tal-bżar, imma jien nkun irrida bil-ħobza, u bil-konserva. Le, għandi sorpriża li, mela, duq il-friska. Mhux vera. U bil-ġbejn friski sejra issa ġo forn ormi, għax jekk tiġi ġo ħal-ormi u ma tmurx daqsxejn ġo forn tixtru ħobża Maltija tkun qed tagħmel dnub kbir. Gordin, all right, ġibnilek il-ġbejniet, aħna ħanamlu t-torta. Iva.
Daw, trid tagħmlilna t-torta tal-ġbejniet, u x'vera bihom. Aħna ma stajniex niġu ħal-qormi u ma niġux inżuru forn, u x'vera, x'taħseb Ministru? Il-ħobs ormi, mux Maltin id Daqsek, il-ħobs ormi. Imma ovvjament bħal naħseb kull intrapriża oħra taraw kif ħadd iżviluppaw il-prodott, jiġifieri mhux li jibqa' biss il-ħobża. Aħna hawnhekk Xaffarijiet oħra pjaċevoli kif naqbad ngħid bit-tradizzjoni ta' Malta, mela. tradizzjoni tal-furnara, biex dik tagħlem ħafna. Issa x'għandna Nibdew għol. dil-aġina, x'għandha speċjali? Mela, dik aġina tal-Malti. Ġifieri tradizzjoni tal-ħobża tal-Maltija. Okej. U bija ħanamlu t-torta tal- bija nagħmlu t-torta. Okej, fidejkom, mela. Mela, nibdew. Ibda, mela, jew nibdew ejja. Ja. Samlu. Issa. Mela, l-ewwel nagħmlu iż-żvejniet. Mela. Mela, mela. Mela, mela, għaw min jikolom tinkuntax. Mill-ewwel ħatfithom lok dik Kollu da? Kollu ġifieri. Dorsin? Iżelli issa jew nabġu? Bajt, kollha l-erba'. Aħna nmiddu idejna l-kollox, issa l-Ministru jagħmilha u jiena nduqa. Naqsmu x-xogħol. Orrajt issa ndaħluha fil-forn. X'għandna Gordon bħalissa ġew. Eħe. Għad baqalu naqra. Xi fuq imma. Anka bil-maskla ta' xommu ġifieri imma. ħobża tal-multi miż-żor. Irrida misjura. Missjura għallek hi. Imma din Dej, missjurek. Ġemba tajba? Ġemba tajba, ha, għalik ukoll. Proset, mela, it-torta lesta. Issa sal. Ħanifqu nservu naqra. Kemm tgħidli di, Ministru, ovvjament ġo ħal-qormi kulħadd jiġi għal-ħobża tal-Malti, imma jiġu n-nies minn barra ġo ħal-qormi għal-ħobża tal-Malti. Taħseb li wasal anke żmien li kull raħal bil-prodott tiegħu ikollu naqra niċċali u jagħmel xi ħaġa iktar biex jattira iktar nies jiġu għall-prodott lokali tiegħu? Le, jien naħseb anke mill-aspett turistiku anke wara l-pandemija ħanejdu hekk naħseb dawn l-affarijiet tradizzjonali Maltin għandna ntuhom iktar importanza, ġifieri fl-irħula li inti kollok il-ħajja kif jgħixu persuna minn ġorraħal sabiex ngħidu hekk, hija xi ħaġa li naħseb hija tingħata iktar importanza. Ġifieri, u anke fih dan il-domestic tourism tagħna stess. Jien noqgħod ħalluqa, però kuljum noqgħod inżel ħarqormi biex nixxi l-ħobża. Għax ħarqormi huwa famuż għalhekk, mela allura mmorru għall-ħobża hemm. Issa kull riħal irid isib dak il-prodott tiegħu. Il-prodott tipiku tiegħu. Eżatt, u jagħmel aħna nistgħu nieħdu biċċa torta issa. Intilek tistenni. Gordon. Mela, għandu għatu l-Gordon ukoll, ha? Jiena ma dewwaqtiex għax naf li inti tista' tieħu minnha kuljum u jien le. Għajdi naqra fuq l-aġina, U anka l-aġina, tinduna li mhijiex aġina kif nagħmlu aħna meta nagħmlu t-torta. Tal-ħobs. Proset.
Tajjeb li nibqgħu nożu dawn is-snajja Maltin li rajna llum fil-programm hekk kif għadna nistgħu nitalmuhom min-nies tal-lokal stess. Dak li hu lokali u ġenwin jidentifikana bħala nazzjon. If you're enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends and subscribe for more. ħajja waħda qalb in-nies. The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta.